Fl-episodju tal-lum nagħtu titwila lejn il-professjoni ta' Manolita Kutajjar li fost ir-responsabbiltajiet tagħha tieħu ħsieb cruises li jibdew jispiċċaw Malta. X-xogħol tiegħi huwa li nieħdu ħsieb ovvjament il-preparamenti. Dan jibdew minn ħafna xhur qabel mal-vapur jiddeċidi li jidħol Malta. Nibdew nagħmlu l-brochure, naħdmu r-rati li ħanibdew nbijaw. Hemm ħafna preparamenti involuti ġifieri qabel ma jiġi l-lonċjat fis-suq ta' Malta. Jiena kont nattendi l-ITS wara li spiċċajt is-sekondarja. Mal-ewwel kont naf li dik hija l-għażla tiegħi ġifieri, dejjem xtaqt naħdem fit-turiżmu, allura ovvjament komplejt għall-ITS u għamilt il-kors ta' Tourism Studies. L-ITS ovvjament tgħinek tkompli tħobb din il-linja għax ovvjament hemmhekk tistudja aktar fid-dettall ċertu topics bħal cruise operations, niftakar, lingwi. Jiġifieri iktar dawk is-sentej li għamilt l-ITS iktar kibret ix-xewqa li naħdem f'din il-linja. F'din il-karriera għandi ħafna memorji sbieħ. Ovvjament il-karriera tiegħi toħodni 24 sena ilu, minn dejjem ħdimt din il-linja. Dejjem pass l-ewwel kont counter, niddilja man-nies, u mbagħad back office, għamilna charters, gruppi kemm trid. Ovvjament illum il-ġurnata nħossib il-vapur minn Malta l-Malta. Jiġifieri vjaġġ twil li kabbarni kbirt f'dan is-settur, jiġifieri sibt opportunitajiet kbar u sodisfazzjon kbir. Ovvjament nistenna li jibqgħu ġejjin iktar opportunitajiet u nesperjenzaw affarijiet ġodda. Biex torganizza l-cruise, preparamenti jibdew minn ħafna xhur qabel. L-ewwel ovvjament il-management tal-kumpanija jitkellmu mal-cruise line, il-possibilità biex jidħol fil-port tagħna u meta jaslu dawn il-preparamenti jaslu ċertu agreements bejnietna u mbagħad nitlu aħna fejn nibdew il-preparamenti. L-ewwel nagħmlu il-pjanar tal-prezzijiet ovvjament, naħdmu l-costings ngħidulhom aħna, u mbagħad noħorġu l-brochure biex ovvjament nkunu nistgħu nillonċaw il-prodott normalment qisu xi sena u nofs qabel. Għax daqshekk jiġifieri meta jibdew il-preparamenti nkunu lesti biex nibdew inbijaw. Iktar inti ma tibbukja kmieni għalhekk noħorġuh qabel għax il-klijent jieħu prezz irħas. Fly-and cruises huma binati wkoll mal-cruises li jibdew jispiċċaw Malta għax ikollhom parti minnhom jew meta titlaq minn Malta jew meta tiġi lura tidħol il-port, imma jkollok darba minnhom ħadd bl-ajruplan. Jiġifieri jew ħajkollok fil-bidu tib bl-ajruplan u tidħol Malta, jew kellha bil-kontra titlaq minn Malta u tirritorna lura bl-ajruplan. Ovvjament dak għandek preparamenti differenti għax titgħu tagħmel pjanijiet ma' xi linja ta' ajru, ġieli nagħmlu one night ġo lukanda qabel jew wara, ikollok transfers, jiġifieri dan huwa pakkett iktar fit-tul, iktar dettaljat minn Malta l-Malta vjaġġ differenti. It-tagħlim mill-ITS huwa differenti naqra x'inti bil-prattika dejjem ħadd ikber. Inti ħadd tagħmel l-istudju tiegħek l-ewwel, ħadd tieħu l-bażi, imma mbagħad meta tidħol fil-linja tax-xogħol hemmhekk ħadd ikber, ħadd tkompli tevolvi ġifieri l-karriera tiegħek u kull pass differenti. Biex taħdem f'din il-linja tkun dedikat u preċiż. Għax inti dak klient qed jiġi għandek, qed jefdalek biex tibbukjalu btala sewwa barra minn Malta normalment u tkun vera ddedikata x'inti il-klient tittajlu eżattament mill-bidu sal-aħħar x'qed jibbukja, tispjegalu eżatti x'għandu bbukjat u pass x'ħajsir f'dak il-vjaġġ tiegħu. Bħal ħafna li tilfu għalhom wara d-dinja tat-turiżmu, il-passjoni ta' Manolita nibtet fit-tfulita.
Hija u taffaxxina ruħha bil-kobor u żbuħija tal-lukandi fejn kien jaħdem missiera. Kien għalhekk li wara l-estet is-sekondarja ntefet mal-ewwel fl-istudji turistiċi fejn imħabbita s-settur kull ma jmur kompli tikber. Mindu kont żgħira dejjem konna niġru ma' missieri li kien kantant Joe Kutajjar, dejjem miegħu fil-lukandi, jiġifieri dejjem jentertejnja n-nies u aħna parti mill-crowd tiegħu. Hemmhekk ovvjament dejjem tara il-missieri jitkellem mat turist u t-turist ovvjament ituħ il-feedback lura u sa dejjem bil-ħbieb, dejjem għamel il-ħbieb mad-dinja kollha. Ovvjament hemmhekk dit tikber iktar u iktar ix-xewqa tiegħi li naħdem fit-turiżmu jiena wkoll. Talimiet mingħand missieri ovvjament dejjem kien edukat, dejjem it-turist kien kollox għalih ovvjament kien il-xogħol tiegħu, ix-xogħol tiegħu li t-turist dejjem iferraħhom waqt il-btala tagħhom. Ovvjament għaddak li nagħmel jien min-naħa tiegħi nippruvaw inferħu l-Maltin li jitilqu bħala vjaġġ minn Malta wkollu. Dan is-settur dejjem jgħalmek għalax pajjiżi differenti, vapuri differenti. Inti dejjem titgħallem, inti tkun inti li titgħallem, jiġifieri għandek l-okkażjoni, għandek l-opportunitajiet li anki aħna stess immorru naraw vapuri, lukandi, destinazzjonijiet, ħalli ovvjament aħna nkunu rajnihom u missejna bidejna din l-avventura biex nkunu nistgħu nadduha lill-klijent li jixtieq isiferu. Fil-kumpanija fejn naħdem jiena hawn persuna li vera taspirani taħdem ħafna u l-kumpanija ili llum bis-saħħa tagħha ġifieri never stops. Ġifieri dejjem tara x'ħadd ivvinta. Dejjem ovvjament ittina kif tajt l-ispinta biex aħna nibqgħu għaddejjin f'din il-linja u hekk. Fi kliem Manolita stess ix-xogħol tagħha huwa wieħed impenjattiv li jitlob responsabbiltà kbira, iżda li fl-aħħar mill-aħħar jagħtiha sodisfazzjon li ma bħalu. Tgħidilna wkoll li hija karriera mhux biss fejn il-ħin kollu titgħallem, iżda li ġġib magħha wkoll esperjenzi uniċi u affaxxinanti. Meta taqqad grupp hija sodisfazzjon kbira, taqqad grupp jiġifieri mill-bidu sal-aħħar, ikollok ċertu ammont ta' kabini li titbieħ. Sodisfazzjon kbir, sodisfazzjon li tkun il-port, qed tara l-vapur dieħel fil-port tagħna, jitilgħu in-nies, sejrin għall-btala, jiġifieri ferħanin, kulħadd ferħan, u tara mbagħad il-vapur ħireġ minn Malta fil-port sabiħ tagħna, jiġifieri sodisfazzjon kbira. Ambizzjoni għall-futur fil-karriera tiegħi ovvjament toħodni għall-passjoni li għandi għall-vapuri, għall-cruise liners, hija li nkomplu nġibu Malta vapuri kbar. Ħalli ovvjament noffru lill-Maltin opportunitajiet li m'għandhomx għalfejn joqogħdu jaqbdu l-ajruplan biex jitilqu fuq vapur sabiħ kbir minn Malta. Dik l-iktar li nippruvaw ovvjament nagħmlu varjazzjoni ta' prodotti fis-suq li nkunu nistgħu nbiegħu itineraries differenti li minn Malta toħodna ħafna postijiet differenti fil-Mediterran. Ninkoraġġixxi lin-nisa li jkomplu l-istudju tagħhom f'dan is-settur. Xogħol sabiħ ħafna, tkun dedikata, tkun passjonali għal dan ix-xogħol għax minnek jiġi li smajt pereżempju klijenti timur ġo destinazzjoni li inti qatt ma tkun smajt biha li tagħmel ir-riċerka. Ħadd tagħmel ir-riċerka għall-klijent, ovvjament issib il-postijiet li jixtieq imur u titgħallem inti. Jiġifieri importanti li tkun dedikata u preċiża għax l-affarijiet li ħadd tgħaddi inti il-klijent ħajsifer bihom. Imma huwa xogħol sabiħ ħafna, ma nbidlu ma' xejn, ma nimmaġinanix naħdem xogħol ieħor żgur. Jiġifieri ninkoraġġixxi lin-nisa
joħorġu jagħmlu l-courses fuq it-tourism għaw ħafna llum il-ġurnata milli fi żmieni kont limitata ma kenniex daw l-opportunità tal-lum. Jiġifieri go for it, ħalli tkunu tistgħu tesperjenzaw ovvjament affarijiet sbieħ u destinazzjonijiet differenti. Li torganizza l-vaganza ta' dak li jkun mhuwiex kompitu faċli, iżda jħalli fik sens ta' milja daqs il-btala nnifisha. U għalkemm dil-vaganza tintemm hawnhekk, ħerqanin nibdew oħra l-ġimgħa li jmiss. Kull ma jonqos li tingħaqdu magħna. Narawkom. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.